Zona li kienet intenzjonata għall-iżvilupp fis-Siġġiewi qed tiġi ittrasformata fi spazju ieħor miftuħ li se jservi bħala ġnien għall-qari. Waqt żjara mill-Ministru responsabbli għall-Ambjent Mirjam Dalli fuq l-ant tax-xogħol fuq dan il-ġnien fuq 1000 metru kwadru, intqal li bħalissa qed isir xogħol strutturali fuq il-passaġġi kif ukoll skavar għal ġibjun li se jissupplixxi l-ilma għat-tisqija tiegħu. Il-Ministru Dalli tenniet li fuq dan il-proġett għaddejja ħidma kkoordinata mal-Kunsill rispettiv. U rajna li flok tiġi żviluppata nkunu qegħdin noħolqu ġnien għall-familja, ġnien li għandu idea innovattiva differenti hawnhekk ħajkun jgħid maħluq bħala reading garden, ġifieri post fejn il-familji fejn in-nies jistgħu jiġu u jkunu qegħdin jirrikreaw ruhom u jkunu qegħdin jiffukaw fuq xi ħaġa sabiħa li huwa l-qari. Il-ġnien ġie msemmi għal qassis mis-Siġġiewi Dun Nikolas Kakija li tasem attiv fil-lokalità u ħadem qatih biex jimmodernizza il-mezzi ta' komunikazzjoni ta' Knisja.